Samostija, fl-ewwel tasima, oħra karkariża fit-tieni. Bi kikara skurjaw tlieta waqt il-mostin kienet joħolmu fil-ground, u mosta skurjaw tnej waqt il-karkarizi ħadu nasa ħasira fil-ħin ta' siesta. Mosta għal-darba oħra ta' wilja tajba wara l-mistrieħ, wara raqda li ħadet 45 minuta. Iżda meta stempu kien tartwis fi għal-darba oħra fallew diversi ċansiet quddiem il-lasta avversarja li pattew għalihom billi baqgħu bla punt minn dan il-konfront. L-ewwel nota ta' kronaka tal-partita kienet waħda kontroversjali, meta l-assistente referee Joe Camilleri xejjer għal dak li qatt biss se jkun offside minn xhud dirett lejn l-asti tal-Ino Galia. Il-referee sab mut, anke jekk supposta fir-regola tal-offside ma jikkonsulta t-tixjer tal-assistent tiegħu u ta' widen għal deċiżjoni dejre żbaljata u saffar offside favur il-mostin. 24 minuta l-op u tentattiv ta' Michael Galia kien salvat minn saħin Matthew Farrugia. Fid-29 minuta William Camenzuli minn frikik dirett fetaħ l-iskor għal Karkarizi. Zewġ minuti wara, Michael Gallia rdoppja wara rċiva minant Rodrik Briffa u 10 minuti wara Bikki Kara mlu tlieta permess ta' gow minn Etienne Barbara. Biex lejt miem li Stipes fallew raba gow minn Michael Gallia wara l-dan kien rċiva minant Etienne Barbara. Għaddejna t-tini ta' sima, hawnhekk il-mostin stempħu minn nasa u issa kienu Karkarizi li ddeċidew li jmorru għas-siesta. 8 minuti l-op, il-mostin nasu d-distak. Paprata tal-goalkeeper ċek Simon David li ħareċ ċaqbat l-arja fuq il-ballun approfitta minna Dyson Falzon li ġi mwaqqam il-lises goalkeeper bil-referi saffa ġustament għal-penalti. Inkarriga mill-penalti pi joċriħa li tefa Simon David fuq naħa l-oħra ta' fejspiċċa l-ballun. Mosta komplew jimmartellaw il-lassa ta' Bikki Kara b'Dyson Falzon u bil-okka f'żewġ okkażjonijiet raħdu fuq il-ballun u fallew ċans bi li jesqu aktar viċini Karkarizi. It-tim sagħhom mosti baqa' jemmen aktar fejn nifsu li seta' jsalva r-riżultat. U bdew joħolqu periklu wara ieħor permezz ta' Nwoko minn ħedet stupend ta' Okonkwo li għadda sbriex u mill-istess Nwoko li jtmim il-logħba fejn ħela ċans tal-gowl meta ġie wiċċ imwiċċ mal-goalkeeper ċek. Iżda l-istess Nwoko patta għal dan bit-tieni gowl mosti. Żewġ minuti mill-ħin miżjud biex għalkemm mosta ħarġu mill-ground bidhom fidhom akkwistaw l-applaws mistħoq mill-partitarji tagħhom u ħallew lil Karkarizi inkwetati li għalkemm rebħu l-punti xejn ma mpressjonaw fit-tieni ta' sima.